ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istastika juru li f'Jannar li għadda l-impjiegi full-time żdiedu b'6.3% meta mqabbel ma' Jannar tas-sena li għaddiet. Dan ifisser li sal-aħħar ta' Jannar il-ħaddiema fis-suq tax-xogħol f'pajjiżna laħqu kważi 214,000 ruħ. Skont iċ-ċifri provduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus, jirriżulta li bejn Jannar tal-2018 u Jannar tal-2019 l-impjiegi fis-settur privat żdiedu bi 11,652 ruħ. Iċ-ċifri juru li l-ħaddiema fis-settur privat telgħu għal 164,436 ruħ, filwaqt li fis-settur pubbliku kien hemm ftit aktar minn 47,600 ħaddiem. L-NSO jgħid li l-ħaddiema li jaħdmu għal rashom komplew jiżdiedu wkoll, tant li f'dan il-perjodu żdiedu b'xejn inqas minn 1,540 ruħ. L-istatistika turi wkoll li waqt li s-suq tax-xogħol kellu żieda totali ta' aktar minn 12,500 impjieg, fl-istess waqt il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'204. Joħroġ ukoll li s-suq tax-xogħol kellu wkoll żieda ta' ħaddiema reġistrati b'xogħol part-time. Mir-records amministrattivi joħroġ li bejn Jannar tal-2018 u Jannar li għadda kien hemm ftit iktar minn 28,000 ruħ li kellhom impjieg full-time u part-time, waqt li kważi 35,000 oħra kellhom part-time biss bħala x-xogħol regolari tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.